Nselmilkom għal triq tagħna ieħor il-ħadd ittajjeb lil kulħadd. Il-ħadd ittajjeb minn triq l-iskola fil-Marsa. Il-Marsa. Il-Marsa jien dejjem jibqa' post li affaxxinani. Għaliex? Għax taħseb li meta taraħt hekk isek tissottovaluta. Ent tajtu bord daqsxejn u toroq biss imma ħafna x'tiskopri. U l-istorja, U hija il-belt tal-kultura ta' din is-sena, ġifieri importanti. Ullum ħankunu qed nintaqgħu ma' bniedem illi għadda tfulitu hawnhekk fil-Marsa u mbagħad ħarab għandiku. Ħadd Laqna hej. X'inta atletiku dal-għodu. Bonġu. Ek joġbok, Bonġu. l-odwa tajba, Wara li hu. ħanaraw inti minint. Mela inti il-president tal-Aqda Storja u Kultura tal-Marsa. Iva. Inti kont toqgħod il-Marsa u mbagħad tlaqt lej ħażabbar. Iva. U inti tieħu sehem fir-reenactments ukoll. Ma dik tal-medjavali. Iva. Mela inti issu Raymond Montebello. Kollu kemmu. Kif int? Mux ħażin tajjeb. Il-Marsa tħobba? ħafna ħafna. U hawnhekk x'daw x'inhu ma daw? Naw ma fletzijiet li bnew fl-1974. Kien parti mill proġett ta' Diċembru 13 u mal-bini mabħata l-bini ġdid. Kien parti minn dawk li nis li kien waqqa ħafna slums fil-Marsa, mbagħad konna ġejna wara sentej ngħixu fihom. U kif kienet meta ġejtu? Ekk, esperienza. Aħjar minn. Esperienza sabiħa. Sabiħa, Ġifieri di hija parti mill-Marsa moderna biex ngħidu hekk. Tas-sebgħinijiet naħseb l-aħħar żvilupp li sar xi ħaġa kbira fil-Marsa bħala housing. Imma inti iktar milli hawnhekk it-toroq kienu il-post li għext fihom mhux hekk. Ekku. Immorru fit-triq. Immorru. Rej, spjegali nara, ġifieri. Mela. Hawnhekk din hija l-fabbrika, biċċa fabbrika ta' Velsin, għadha tidher il-bini għadha tidher hemm. Hawnhekk fejn hawn l-għeliq jew din is-siġra fejn hawn il-blokka flats, konna ngħidu l-alqa tar-rozza. U hawnhekk fejn qegħdin nilagħbu konna mennih ground jiġi fejn hawn dal-bini hawnhekk. Sewa, li wieħed. Mar, kważi kollha mill-istess triq. Li wieħed int. Ma nidirx kon żgħir ma nidher fit-tratt ieħor. Hemmhekk konna nilagħbu triq kontra triq. Biċċa kbira konna nilagħbu kontra ta' Simpson, kontra triq l-oħra. U inti għad li School Street, ġifieri dak iż-żmien kien diġà kien hemm l-iskola. Hawnhekk ma kienx triq imma hawnhekk kienet triq mħarbta tagħti għal diżabitati. School Street kellna ħafna nies minn kull kategorija, ħaddiema, burdnara, ħaddiema tax-xatt, kellna avukati, kellna periti, kellna coaches u kellna l-aqwa plejer ta' Malta u tal-Marsa, Raymond Vella l-Mundu. Il-Mundu. Kien ġerien tagħna ġiex bibilli lem. Minna ħodna fejn twilit eżatt. Eżatt. Raymond, it-toroq ma kienux kif qed narawhom illum. Le. U inti kellkom dar importanti ħafna f'din il-ġon ta' isa. Mela, qabel il-gwerra skont kif kienet tgħid ommi, dit-triq kienet tingħalaq u ċertu anzjani kienu jgħidulhom l-isqaq għax ma kienx jinfet. U aħna u parti minn dal-ħajt li kien jagħlaq kien il-ġinien tad-dar illi l-bib tagħha kien ġo sqaq ieħor li kienu jgħidulu sqaq gulija li biex tgħaddi minnu kienu tgħaddi minn ġomina għal triq il-Marsa. U meta wara l-gwerra ġew biex jiżviluppaw dan il-ħawi biex jibnu l-iskola għax il-Marsa kienet popolazzjoni kbira dak iż-żmien. Kienu ħafna tfal u naturalment kaxkru il-ġnien tan-nanna u l-bib tal-ġnien ġi bib ta' dar. U kellna żewġ indirizzi aħna. Ekkelkom bib u bib fit-triq oħra. Mela, hawnhekk kien hawn il-lejf ukoll u anke toki suwek u ammorru sehem. Hawnhekk biex inkomplilek hawnhekk kien imħarbat jagħti għal iżdingati u d-dinja tagħna kienet mill-kantoniera sa hawnhekk nilagħbu f'dawn l-għeliq hawnhekk ma' tfal oħra. U t-tokkis fejn? U t-tokkis idu mmorru bal-bix. Tlaqna. Rej, x'isima di triq li għaddejjem? Balbi Street, din Balbi Street. Balbi, dak kien li kien pena
Għandawru ftit, rej, ek. Balbi kien il-fundaw il-ħallas biex timbena l-Knisja ta' Trinità l-Marsa. Kien xis off jew ek? Le, kien benefattur kbir. benefattur. Kien kavallir Lorenzo Balbi mill-Belt. Għax jissemmewa Jansi Hall. Jansi Hall għal raħal ġewwa l-Indja fej il-Kapuċċini kellhom il-missjoni hemmhekk. U leħ minn dan iċ-ċinema kien imur għal bżonnijiet tal-missjoni. Kif Xi film li rajt, ejja. Ma fimni, films kif naqbatin stejjer, fairy tales kien ikun hawn l-iktar u tal-kawbus u l-Indjani, meta kunu nispiċċaw mit-Tokis kunu noħorġu nitilgħu dittela ta' parsi kawbus jiġru wara xulxin u mbagħad. Għax titlu Kien fl-atmosfera. ikun hawn ħafna tfal biex neħtlu għaw, tantu vera kien jidaħħalna ftit ftit, biex kemm kien ikun hawn tfal. U tiftakar kemm biljett? Biljett kien xi 3 cents 5. 3 cents 5. Kienu bija popcorn. Daqs tal-linja kien. Ma nafx, krips ruminata l-iktar li kienu jibijaw għaw. Kif naqbatni? Kont innamra. No, ifimni, fis-sebajnijiet kont għadni Żgħir wis. sajbis. Kont niġi maħuti, kont niġi wahdi. Isma, di triq isal-qalba ta' kollox, għaw il-ground, għaw il-gazini, għaw kollox. Għandek il-konventi, għandek żewġ gazini, għandek ċentru parrokjali, għandek l-iskola, għandek l-assa. Kollox, jek t-tinqeda triq baldi. Il-main road u xek. Ek jisa, u mux ek. Tibdejt għedinna u koll li il-Marsa kienet ħafna ikbar u ħadu l-ftit daqxej, lem daqxej. Meta saru il-kunsili lokali bdew jaħdu minna biex ħabba l-konfini elettorali. Rej, u biex forsi nalqu, nistaw najdu li il-Marsa xikul dan nis-sottovalutawa imma fija storja enormi, u xek. Sfortunatament, bil-progress li sar matul iż-żmien, ċertu fdalijiet u affarijiet storiċi ndifnu matul iż-żmien. Sibhom miktubin biss pija fdalijiet ftit li xejfa għaddinna. Pija l-Marsa għandha storja bħala porti nifsu tiġa hija storja, l-ġewwieni tal-porti kbir. U naħseb kien importanti ħafna. L-qoddim jerġaw dwar Gloria li tella qabel, one, tajja, nittamaw. Ija il-belt tal-kultura ta' din is-sena ġviri, ejja, ħanaraw da xi affarijiet. L-affarijiet isiru għall-aħjar. U grazzi tal-qsam ftit mill-ksibijiet u mill-passat, mill-memorji tijak ma. Grazzi ħafna. Grazzi. Lilkom ukoll. Għaddiħla.